Aktar minn 1000 Ukren il-maġġoranza tagħhom nisa u tfal sabu refuġju f'Malta fl-aħħar xhur mindu bdiet il-gwerra fl-Ukrajna. Dan ħareġ minn ċifri ppubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO fil-Jum Internazzjonali tar-Refuġjati. F'din l-istatistika għax-xhur ta' bejn Marzu u Mejju ħareġ kif iżjed minn 76% ta' refuġjati Ukreni f'pajjiżna huma nisa. 33% ta' dawn il-persuni għandhom bejn il-35 sena u 64 sena. It-tfal taħt 13 il-sena jgħoddu għal 29%, waqt li dawk li għandhom bejn 18 u l-34 sena jgħoddu għal 23%. Din l-istatistika tal-NSO ħarġet ukoll kif hemm 4% ta' tfal li ġew mingħajr il-ġenituri tagħhom. Kważi 200 Ukren sabu refuġju f'Malta matul ix-xahar ta' Marzu. F'April in-numru ta' Ukreni li ġew f'Malta telaq għal kważi 400, filwaqt li f'Mejju 416 persuna sabu refuġju mill-gwerra f'pajjiżna.